Fis-sena 2012 kienu ġew ippubblikati diversi artikli dwar il-possibilità ta' tbabbisu ser ta' dawl mill-smart meters. Is-sit elettroniku Malta Star fil-25 ta' April tal-2012 kien qal li kien hemm diversi modi li bihom jista' jsir abbuż permezz tal-smart meters. Dak iż-żmien il-Korporazzjoni Enel Malta kienet qalet li kemm hi u kif ukoll kumpanija Arms Limited kienu se jsegwu dawn ir-rapporti u fl-eventwalità ta' xi abbużi kienu lesti li jieħdu l-passi. Iżda minkejja dan kollu xorta qatt ma sar xejn. Dak iż-żmien il-persuna responsabbli politikament mill-Enel Malta ma kien ħadd ħlief l-eks-Ministru Nazzjonalista Tony Fenech li ser jiqpa' magħruf għar-rabta tiegħu mal-arloġġi. Ma One News l-eks-Ministru Tony Fenech jiqpa' jgħid li qatt ma kien jaf dawn il-każi ta' abbużi. Assolutament ma konx naf bil-każ. Dan kollu juri l-inkompetenza tal-eks-Ministru Nazzjonalista Tony Fenech li minkejja li kien responsabbli mill-Enel Malta sa mill-2010 qatt ma saret investigazzjoni serja dwar dawn l-allegazzjonijiet. Iżda minn flok huwa jiddeċiedi li jitfa' responsabilità fuq il-management tal-Enel Malta. Huwa fi responsabilità tat-tim tal-management tal-Enel Malta innifisha. Intant kellu jkun il-Ministru Konrad Mizzi li wara bis 11 xahar minn ħatar ministru responsabbli mill-Enel Malta f'Marzu li għadda irnexxielu jaqbad li l-min kien qed jabbuża u saħansitra bdew jittellgħu persuni l-qorti.